Għaddew aktar minn 24 siegħa minn mindu Net News żvela l-verità dwar iż-żjara li kellu l-Ministru Joe Mizzi fi Sqallija, iżda sa issa skit totali kemm mill-Gvern u anke mill-istess Ministeru li jmexxi Mizzi. Dan hekk kif inkixef it-taħwit kbir li kien hemm rigward ir-raġuni vera wara din iż-żjara u x'ġie diskuss mal-President tar-Reġjun Nello Musumeci. Joe Mizzi qed jgħid illi mar Sqallija biex jiddiskuti l-pipeline tal-gass. Ir-Reġjun ta' Sqallija iżda qed jinsisti li dawn il-laqgħat kienu ntiżi sabiex issir pressjoni fuq il-Ministru jinborġ permezz ta' Joe Mizzi ħalli tibda rotta ġdida bl-ajru bejn Sqallija u Malta. Sa issa għadu mhux ċar għaliex il-President Nello Musumeci rid iwassal dan il-messaġġ tramite Joe Mizzi meta kellu kull opportunità li kieku ried jorganizza laqgħa ma' jinborġ li taħtu jaqa' ir-Reġistru tal-Avjazzjoni li hu żgur hu dejjem skont dak illi qal b'mod uffiċjali r-Reġjun ta' Sqallija illi kontrarju għall-istampa li prova jagħti Joe Mizzi il-pipeline tal-gass qatt ma semma fil-laqgħa li kellu din il-ġimgħa, proġett li l-Gvern ilu 6 snin sħaħ għaxkar saqajh fuqu. F'Novembru li għadda Joe Mizzi kien wieħed illi dan il-proġett tal-pipeline tal-gass se jibda fi żmien sentejn.